Għal numru ta' xhur impjegati ta' Identity Malta kienu qed jirċievu allowances mal-paga tagħhom bl-iskop li jiġu kuntentati wara li nqabżu fi promozzjonijiet illi ħarġu. Madankollu dawn l-allowances kienu regolari u ħarġu biss biex il-ħaddiema jagħlqu ħalqhom u ma jikxfux it-taħwit u l-irregolaritajiet li huma r-regola tal-ġurnata fih dan Identity Malta. Dan huwa biss wieħed minn sensiela ta' skandli interni li nżammu moħbija fih dan Identity Malta sakemm numru ta' ex-impjegati tal-istess aġenzija imma wkoll laburisti urtati li għadhom jaħdmu fl-istess post għażlu li jikxfu dak kollu li ilu għaddej għall-aħħar snin. Kollox beda meta internament ħarġet sejħa l-applikazzjonijiet ta' impjegati li xtaqgħu javvanzaw minn data input clerks għal assistant clerks dawk eligibbli ridu 5 O-levels jew inkella 2 esperjenza. Waqt li wħud li applikaw kellhom biżżejjed kwalifiċi ftit kienu dawk li kienu jikkwalifikaw għabbażi tal-esperjenza. Dan hekk kif mindu Gvern Soċjalista tela fil-Gvern f'Identity Malta ddaħħlu ruxmata persuni sempliċement għaliex għandhom affiljazzjoni politika laburista. L-ilmenti tal-ħaddiema fost oħrajn bdew meta saru jafu li fost dawk li ħadu l-promozzjoni kien hemm persuna li la kellu l-kwalifiċi u lanqas l-esperjenza neċessarja. Minkejja dan l-applikazzjoni tiegħu ġiet aċċettata xorta waħda u ħa promozzjoni sħiħa bl-iskuża li għandu kundizzjoni medika serja. Fl-istess aġenzija jaħdem ukoll missieru li għandu kariga għolja. Ma li saru jafu l-impjegati l-oħra bla dubju li qamet reazzjoni ta' rabja u kienu diversi dawk li jaffaċċaw lil wieħed mid-diretturi ta' Identity Malta biex jintoġob mal-impjegati u jipprova jżomm li din l-aħbar toħroġ fil-pubbliku. Dan id-direttur ħareġ bl-idea li joħroġ din l-allowance minkejja li kien jaf li dan mhux permess. Xhur wara li d-direttur ħareġ din l-idea regolari ġie trasferit internament biex fost oħrajn ma baqax f'kuntatt dirett mal-klijenti ta' Identity Malta. F'Identity Malta hemm ukoll sitwazzjoni ta' Clark li għandu saħħa qawwija tant li jiftaħar mal-ħaddiema li hu spiss ikun Kastilja u allura jippretendi li jinqeda mill-ewwel. Fil-fatt il-whistleblowers li tkellmu magħna jirakkuntaw li huwa l-perċimes ukoll ta' diversi ħatrijiet u impjegati li ddaħlu f'Identity Malta minkejja li fost dawn l-impjegati saħansitra hemm min lanqas għandu eżami wieħed fis-CV tiegħu. Madankollu dawn intażlu minnu saħansitra ġew rakkomandati minnu mal-managers ta' Identity Malta għal promozzjoni. Fl-istess waqt l-istess Clark kien jidħol joħroġ mill-aġenzija meta jogħġbu mingħajr ma jippanċja u saħansitra ma jidħolx għax-xogħol bil-leave jew bis-sick leave mingħajr ma jafżal il-ħadd. Minkejja s-saħħa tiegħu madwar 20 persuna għamlu kuraġġ u marru Kastilja fejn quddiem is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli għamlu sensiela ta' akkużi fil-konfront tiegħu. Dal-istazzjon bat mistoqsijiet kemm lill-Ministru Owen Bonici kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli u Identity Malta. Iżda l-unika risposta li ħadna l dawn il-mistoqsijiet kollha kienet sentenza xotta li kelma b'kelma tgħidlek. Il-ħaddiema ta' Identity Malta huma regolati bi ftehim kollettiv dan jinkorpora fih il-kondizzjonijiet tax-xogħol tal-impjegati, il-pagi għabbażi tal-iskala, il-ħruġ ta' allowances u proċeduri dwar każijiet dixxiplinari, inkluż il-kompożizzjoni ta' bord ta' dixxilpina.